Fil-qorti l-erba' mis-sena tibda l-kompilazzjoni taż-żewġ Libjani li f'Diċembru ħatfu ajruplan tal-Afriki Airways li tniżżel f'Malta u li fih żammu 116 persuna ostaġġ. Wieħed mill-Libjani se jingħata l-assistenza legali mix-Shadow Minister Nazzjonalista għall-Ġustizzja Jason Azzopardi. News jinsab infurmat li s-sibt li għadda Jason Azzopardi ma riżur lil wieħed minn dawn il-Libjani fil-faċilità korrettiva ta' Kordin. Mal-ġurnal The Times of Malta Azzopardi wkoll ikkonferma dan fil-fatt stqarr kemm kienet diffiċli għalih biex jikkomunika mal-Libjan. Meta tresqu l-qorti għall-ewwel darba f'jum il-milied, il-Libjani kienu qed jużaw l-għajnuna legali li tingħata lil min ma jkunx jista' jħallas għall-avukat tal-għażla tiegħu. L-akkużati kienu qed jingħataw għajnuna legali mill-avukati Patrick Valentino u Mark Mifsud Kutajjar. Iżda issa x-Shadow Minister Nazzjonalista se jkun qed jiddefendi raġel li jinsab akkużat bi ħtif, possess ta' replika ta' armi, l-użu ta' vjolenza b'ord titjira, iż-żamma ta' nies kontra l-volontà tagħhom, tedin bi vjolenza u li kaġunar ta' instabilità ekonomika jew finanzjarja lill-gvern jew lill-istituzzjoni internazzjonali. Dan jikkontradixxi wkoll dak li qalet il-medja tal-Partit Nazzjonalista li bdiet tallega li l-ħajġak huwa finta. Iżda mbagħad dawret id-diska u qalet li l-ħajġak kien ilu ppjanat minn Ottubru. Kif irrapportat it-Times of Malta, il-Gvern ċaħat rapporti ta' medja barranin u konferma li l-Hijackers m'għamlu l-ebda talba l-ażili u protezzjoni umanitarja f'pajjiżna.